Qabel xejn nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha li ħarġu jivvotaw il min ivvotaw, għax dak huwa wieħed ikun qed jipparteċipa fil-proċess demokratiku u dik hija xi ħaġa pożittiva għas-soċjetà. Bħala riżultat għall-Partit Nazzjonalista ma naħsibx li huwa riżultat tajjeb, in-numri jitkellmu waħedhom, però naħseb illi rridu nanalizzaw, ma rridux naslu b'konklużjonijiet issa għaġġelin, irridu nanalizzaw bir-reqqa, irridu nirriflettu, irridu naraw għalfejn ċertu nies ma ħarġux jivvotaw, irridu naraw gruppi ta' votanti li forsi f'elezzjonijiet ta' qabel ma kienux daqshekk kbar, wieħed pereżempju għandek il-votanti il-vot 16, wieħed irid jara l-impatt tiegħu, il-votanti barranin li għandhom dritt jivvotaw, wieħed irid jara l-impatt. Wieħed irid janalizza sew, ma nistax nanalizzaw f'nofsija, wieħed irid janalizza sew bir-reqqa u b'mod spassjonat, b'mod raġunat u xjentifiku, rridu nanalizzaw x'ġara eżatt. Però n-numri jitkellmu waħedhom u ma nistax tgħid li huwa riżultat tajjeb.